Il-ġurnal rinomatu rispettat fl-Italja, il-Corriere della Sera, f'investigazzjoni mill-ġurnalist Antonio Crispino sab li l-mafja naplitana tal-Camorra għalbet l-operat tagħha mit-traffikar ta' droga għall-lob online, anke billi għażlet lil Malta. Għażlu lil Malta jiktab il-ġurnalist, pajjiż qrib l-Italja, tassazzjoni aħjar, inqas kontrolli, eħfef biex takkwista l-liċenzja u qlieħ ola mill-Italja. L-investigazzjoni bl-isem Dirty Game tikxef kif il-familji storiċi tal-mafja Arena u Grande Araki irreġistraw dħul ta' xejn anqas minn 1.3 miljun euro f'sentejn biss. Jingħad li kien fis-sena 2000 li l-mafja bdiet tenfasizza bisħieħ fuq it-trasferiment tal-operat mit-traffikar ta' droga għall-lob online. Fost dawn il-kap tal-Camorra ta' Napli, Paolo Di Lauro, li rnexxilu jibni relazzjoni tajba ma' programmers, sidin ta' swali tal-lob tal-azzardu professjonisti oħra fid-dinja tal-lob tal-flus online. Wieħed minn dawk intervistati bħala parti minn din l-investigazzjoni u Luigi Tangredi, meqjus bħala re tal-poker, għaliex kien wieħed mill-ewwel Taljani li realizza bil-potenzjal ta' dan is-settur. Jirriżulta li fost dawk li kellmuh biex jipprogrammalhom sistema biex jopperaw il-lob online kien hemm il-boss Femja Nikola, magħruf bħala s-sinjur ta' slot machines li opera dan in-negozju anke minn Malta minkejja li jismu ma jidhirx fir-reġistru tal-kumpaniji lokali. Kollaborazzjoni mal-Indrangheta u l-familja Casalesi, il-klan ta' Femja tradizzjonalment hija magħrufa traffikar ta' droga mill-Amerika t'isfel, iżda fl-aħħar snin dawret il-maġġoranza tal-ħidma legali tagħha fuq il-lob online. Tankredi jgħid li mingħajr ma jaf li Femja kien mafjuż iltaqa' miegħu u talbu biex jipprogrammalu software jiksiblu liċenzja Maltija u jinkorporalu kazino online. Dan fil-fatt seħħ bi grupp ta' tekniċi li jaħdmu ma' Tankredi joħolqu din is-sistema. Lui ci stipulò un contratto di vendita del software, mi parlò di prendere una licenza a Malta, mi parlò di integrargli dei provider di scommesse, mi parlò di integrargli dei casino online, eccetera. Din l-investigazzjoni tal-Korriere hija korroborata wkoll minn kawża fil-qorti li intemmet b'ġudizzju f'Jannar li għadda. 3 snin mill-arrest tiegħu, Mario Gennaro ingħata sentenza ta' 4 snin ħabs wara l-instab li kien il-punt ta' referenza f'Malta għall-Indrangheta.